Il-Gvern ta' Roberta Bela qiegħed iġib bi skużi superfiċjali biex ma ssirx inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Jean Paul Sofia. Dan intqal mid-deputat Stanley Zammit meta ndirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn qal illi hemm bżonn jiġu evitati l-imwiet u iżjed batija għall-familji billi jiġu determinati l-idjufijiet fil-liġijiet. Zammit fakkar fit-traċedja ta' Miriam Paċ illi fi frar tal-2020 mietet meta d-dar tagħha sfrondat fuqha minħabba x-xogħlijiet li kienu għaddejjin fuq id-dar taħdejha. Id-deputat nazzjonalista fakkar ukoll kif il-Prim Ministru għadu ma qal xejn rigward il-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar il-ħatra ta' uffiċċju indipendenti li jispeċjalizza fuq inkjesti fejn jidħlu dawn it-tipi ta' inċidenti. Il-Prim Ministru għadu ma lissinx kelma dwar il-proposta tagħna illi jitwaqqaf l-uffiċċju tal-ġudikatura inkwirenti illi jispeċjalizza fl-inkjesti biss. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mid-deputat Jerome Caruana Cilja illi appella lil Roberta Bela biex ma jkunx partiġjan hekk kif Malta kollha tajja tal-inkjesta pubblika biex toħroġ il-verità. U insista li Roberta Bela għandu jaqbel ma' inkjesta pubblika jekk m'għandu xejn xjaħbi. Nitolbok insisti, tkunx partiġjan. Iwa għandna Malta kollha kulħadd qiegħed jaqbel u jitlob biex issir inkjesta pubblika għalfejn qed tibqa' stinat u tibqa' tajt li ma tridx inkjesta pubblika. Id-deputat nazzjonalista qal illi l-eżitazzjoni tal-Gvern tidher qisu qed jippruvaw jagħtu l-atti ta' xi wħud u li min hu involut donnu għandu l-poter jinfluwenza l-atti tal-Gvern. Il-kelliema jikkonkludew billi qalu li inkjesta pubblika għandha ġġib ġustizzja għall-familja ta' Jean Paul Sofia kif ukoll tgħin tiżgura sigurtà akbar fil-qasam tal-kostruzzjoni.